Tgħid lesti noħorġu ma' Kristu fid-deżert matul dan ir-randan? Insellmilkom u nistedinkom għal 169 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. L-ewwel ħadd tar-randan, il-Vanġelu tat-tentazzjonijiet ta' Ġesu. San Mark b'differenza minn San Luqa u San Mattew jagħtina deskrizzjoni qasira ħafna tal-preżenza ta' Ġesu fid-deżert u t-tiġrib tiegħu mix-xitan. Mingħajr ma jidħol f'ħafna dettalji jgħidilna li l-Ispirtu mexxa lil Ġesu fid-deżert, kien jgħix qalb il-bejjem selvaġġi, kienu jaqduh l-anġli minkejja t-tiġrib tax-xitan. Vanġelu qasir imma sabiħ immens li jfakkarna li Ġesu ikkonsagrat bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-mument tal-mamudija tiegħu fix-xmara Ġordan minn Ġwann il-Battista. Ġesu jiġi immexxi mill-istess Spirtu biex jgħix dawk l-40 jum ta' tħejjija fid-deżert. 40 jum fejn Ġesu jiggosta l-imħabba Alla li tagħha għamel esperjenza fil-mument tal-mamudija tiegħu fix-xmara Ġordan. 40 jum ta' smieħ tal-kelma Alla, 40 jum li fihom Ġesu jirbaħ lix-xitan billi jorbot ruħu kompletament mar-rieda Alla. U min jidħol f'armonija perfetta mar-rieda Alla jerġa' jgħix f'dinja fejn m'hemmx dnub, fejn m'hemmx kaos. Mhux ta' bxejn Ġesu, jgħid San Mark seta' jgħix mal-bejjem selvaġġi u l-anġli kienu jaqduh. Hija d-dinja l-ġdida mingħajr dnub fejn il-bniedem jgħix f'armonija mal-kelma u mar-rieda ta' Alla. Fil-messaġġ tiegħu għar-randan ta' din is-sena, il-Papa Franġisku jistedinna biex noħorġu ma' Kristu fid-deżert. Nerġgħu niggustaw u niftakru fl-imħabba tremenda li l-Missier għandu għalina. U bħal poplu ludi tal-Antik Testament jistedinna nġibu quddiem għajnejna dawk l-affarijiet li għadhom jorbtuna mad-dinja ta' dnub. Jistedinna il-Papa Franġisku illi fis-skiet tad-deżert nerġgħu niskopru mhux biss l-imħabba Alla, imma nidħlu f'armonija mal-kelma, mal-kmandamenti, mar-rieda Alla għalina. Biex fina nfusna nerġgħu ngħixu l-esperjenza tad-dinja l-ġdida. Tad-dinja tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet li jekk Alla jrid ngħixu b'solennità kbira fit-tmiem dan ir-randan imqaddes. Tgħid se jkollna kuraġġ ngħixu fl-ispirtu tad-deżert ma' Ġesu matul dawn l-40 jum. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.